Il-Monsinjur Anton Tewma u d-disa isqof għad-djoċesi Awċija dan kif fir-rotunda arċipretali ta' Xewkija id-dedikata lil San Ġwan Battista saret il-konsagrazzjoni u l-possess episkopali tiegħu. Sal-ħin li nata simboli bħala raj il-ġdid ta' djoċesi, iċ-ċelebrazzjoni tmexxiet mill-Isqof Emeritus Alawdex Mario Grek, akkumpanjat mill-Arċisqof ta' Malta Charles J. Xikluna, il-Nunzju Apostoliku għal Malta Alessandro D'Enrico u għatta esqifijiet u saċerdoti oħrajn. Fl-omelija tiegħu, Monsinjur Grek awgura lil Monsinjur Tewma li jkun l-Ispirtu Santu li jgħinu jimxi triq u jmexxi lil ħutu l-Awċin fi Kristu. Fiduċjews illi l-Ispirtu Santu huwa miegħek u ħajjejnek biex inti toħroġ u toħroġna fit-triq. Ma tħalliniex nimmuffaw u nifgaw fl-irwejjaħ tagħna. Għaliex fit-triq, aħna ħan niltaqgħu mal-bniedem ferut. L-Isqof Emeritus fakkar kif il-Knisja m'għandix tingħalaq fis-sagristija iżda tkun knisja ta' triq. Madankollu, l-Isqof ma jistax imexxi d-dajsa waħdu jekk uliet il-Knisja ma jaqtfux fl-istess direzzjoni. L-Isqof Grek iddedika l-omelija wara l-Vanġelu fakkar lill-kongregazzjoni u lil dawk li segwew fuq it-television kif Ġesu baqa' miexi mad-dixxipli u għarfuh fil-qsim tal-ħobs fit-triqthom lejn Emmaus. Dwar dawn, Monsinjur Grek qal li mnalla kien Ġesu li jen lid-dixxipli jsibu triq. U dan jgħod anke għallum għax bit-tibdil li qed naraw fid-dinja qed iżidu dejjem aktar l-isfidi lill-Knisja. Minnaħa tiegħu fil-mandat apostoliku, il-Papa Franġisku talab lil Monsinjur Anton Tewma biex iwettaq ir-rieda ta' Alla, dan fil-waqt li faħħar il-kwalitajiet umani u saċerdotali tiegħu flimkien mal-għarfien espert tal-ħtiġijiet tal-familji fi żmienna. Iċ-ċelebrazzjoni tal-ġimgħa segwiet velja ta' talb li nżammet lejliet fl-Istitut tal-Familja Papa Ġwanni Pawlu II li tiegħu Monsinjur Tewma u direttur spiritwali. Issa jmiss li l-ħamis tinżamm il-konċelebrazzjoni ta' Ratti l-Ħajr għal-Ministeru Episkopali ta' Monsinjur Mario Grek li issa hu l-Pro-Segretarju Ġenerali tas-Sinodu tal-Isqfijiet fis-Santa Sede u l-4 16 ta' Settembru l-ingress solenni ta' Monsinjur Tewma.